Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank V. Farrugia wissal il-membri tiegħu biex ikunu preparati għal Brexit. Dan kif iddikjara tħassib tiegħu li l-unika għażla li jidher li fadal għar-Renju Unit hija tluq tal-pajjiż mill-Unjoni Ewropea mingħajr ftehim. U stqar dan fid-diskors tal-ftuħ ta' konferenza dwar Brexit imtella mill-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija, l-MHRA u l-Malta Business Bureau. Ir-Renju Unit fadallu biss madwar 20 jum qabel id-data li fija jrid iħalli l-Unjoni Ewropea fid-29 ta' dan ix-xahar. Farrugia fakkar kif il-Kamra tal-Kummerċ mill-ewwel laqgħet din il-possibilità u ħadet din il-kwistjoni b'mod serju għal reperkussjonijiet li tista' tħalli anke fuq in-negozji lokali. Fost dawn saret ħidma biex kumpaniji Ingliżi li jixtiequ jibqgħu joperaw fir-Renju Unit għall-inqas jiftħu uffiċċju f'Malta u jgawdu mill-benefiċċji ta' sħubija mal-Unjoni Ewropea. Ftehim f'dawn l-aħħar ftit jiem qed isir dejjem aktar diffiċli bil-Ministru Franċiża għall-Ewropa Nathalie Loiseau li fl-aħħar sigħat ħeġġet lir-Renju Unit biex jippreżenta proposti ġodda. L-istess Ministru wissiet li l-inċertezza dwar Brexit qed tħalli effetti wkoll fuq il-pajjiżi ġirien. Dan fl-istess waqt il-Prim Ministru Theresa May qed tipprova tikseb l-appoġġ ta' 3 gruppi ta' membri parlamentari qabel titlob vot ġdid li jista' jitressaq quddiem il-Parlament Ingliż fil-jiem li ġejjin għall-approvazzjoni ta' ftehim rivedut mal-Unjoni Ewropea. L-aħħar vot simili li resqet May wassal mhux biss għal telfa storika b'distak ta' 230 vot imma wkoll qasma kbira fih dan il-partit tagħha.